Inselmilkom. Illum it-13 ta' Awwissu, il-Knisja qed tiċċelebra l-festa ta' San Lawrenz, Djaknu u Martri. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju mmexxija mill-Arċisqof tal-Xikluna. Fl-Evanġelju tal-lum se nisimgħu kif Ġesu jqabbel l-imħabba mal-ħabba tal-qamħ li biex tagħmel il-frott trid taqa' fl-art u tmut. Għal Ġesu l-imħabba vera tissarraf f'għotja sħiħa u f'sagrifiċċji lejn l-oħrajn. Mulej, ħatin il-grazzja li nħobb kif tħobbni int, b'imħabba bla kundizzjoni. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Kif smajtu qegħdin nagħmlu l-festa ta' San Lawrenz, wieħed mid-djakni qaddisin tal-Knisja li kien qrib ħafna l-Papa Sistu u flimkien ma' sħabu ingħata il-martirju għal fidi tiegħu f'Ġesu. San Lawrenz kien bniedem ta' responsabilità kbira fil-Knisja ta' Ruma fis-seklu 3, kien l-amministratur, b'xi mod huwa l-patrun tal-amministraturi djoċeżani fid-dinja kollha. U għalhekk meta qabduh l-awtoritajiet ma kinux biss interessati li jiġħad lil Ġesu imma wkoll li jikxef x'inhuma t-teżori tal-Knisja. Meta qalu lurina t-teżori tal-Knisja, allura matuni ftit ċans. Mar fit-toroq ta' Ruma u sejjaħ il-morda, dawk li ma setgħux jaraw li ma jimxux sew, u ġabilhom dak li għalih kienu t-teżori tal-Knisja. Kull min għandu bżonn. Talima sabiħa li jagħtina San Lawrenz. It-tiran l-awtoritajiet ma ħadux pjaċir b'dan l-atteġġjament ta' San Lawrenz. Taħ martirju l-iktar kiefer li jinħaraq ħaj fuq gradilja. Aħna f'dawn il-jiem ta' sħana li dejjem jaħbtu mal-festa tiegħu niftakru faċilment fil-martirju tiegħu. Aħna li jekk immissu bil-ponta ta' subajna fjamma ħajja ninġibdu lura, ejjew nimmaġinaw id-batija li għadda minna dan iż-żagħżugħ qaddis. Kemm fid-Djoċeżi ta' Malta kif ukoll fid-Djoċeżi ta' Għawdex għandna parroċċi iddedikati lil San Lawrenz. Nistgħu ngħidu in-naħa tal-Birgu l-Verd Vittorjoża li waħda mis-settlements li żjed antiki ta' Malta, x'aktar xi baħrin Spanjoli ġabu id-devozzjoni lejn dan il-martri li oriġinarjament kien ġej minn Spanja, is-settilja Ruma u hemmhekk ħal martirju. Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' San Lawrenz biex aħna nkunu xhieda ta' Ġesu anke fil-karità lejn ħutna fil-bżonn. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġie. Irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini, Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu
fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla int ħeġġiġt bimħabtek lil San Lawrenz, għaddej kbir u fidil fil-Knisja tiegħek, li kiseb il-glorja tal-martirju. Għamel li nożżu dak li huwa ħabb u nimxu fuq it-talim li tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, jien dan ngħid, min jiżra ftit jaħsad ftit, min jiżra ħafna jaħsad ħafna. Kull wieħed għandu jagħti skont ma jidhirlu hu minn rajħ, mhux fuq il-qalb jew bil-fors, għax Alla jħobb lil min jagħti bil-ferħ. Alla mbagħad għandu l-ħila ifawwarkom b'kull xorta ta' barka, hekk li dejjem u f'kollox ikolkom kull ma hu biżżejjed għalikom u jibqalkom ukoll għal kull opra tajba. Bħalma hu miktub, huwa qassam bil-kotra u ta' lil-foqra, il-ġustizzja tiegħu tibqa' għal dejjem. Dak li lil min jiżra jagħtih iż-żerrija u l-ħobs għall-ikel, jagħti u jkattar iż-żerrija lilkom ukoll u jżid il-frott tal-ġustizzja tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Ħin il-bniedem li jħenn u jislef. Ħin il-bniedem li jħenn u jislef. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej, li jitaxxaq sih bil-kmandamenti tiegħu. Kbir fuq l-art ikun in-nisel tiegħu, in-nisel tat-tajbin ikun imbierek. Ngħidu flimkien, ħin il-bniedem li jħenn u jislef. Ħin il-bniedem li jħenn u jislef, li jmexxi ħwejġu bir-reqqa, għax il-ġust qatt ma jintemm, it-tifkira tiegħu tibqa' għal dejjem. Ngħidu flimkien, ħin il-bniedem li jħenn u jislef. Xejn ma jibża minn aħbar ħażina, qalbu qawwija bit-tama fil-mulej, qalbu sħiħa ma jibżax, sa ma jara mxejjen il-għadu tiegħu. Ngħidu flimkien, ħin il-bniedem li jħenn u jislef. Iqassam u jagħti lill-foqra, il-ġustizzja tiegħu tibqa' għal dejjem, is-saħħa tiegħu tikber fil-ġieħ. Ngħidu flimkien, ħin il-bniedem li jħenn u jislef. Jimxi warajja ma jimxix fid-dlam, imma jkollu id-dawl tal-ħajja, jgħid il-mulej. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Fis-sewwa ngħidilkom, jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, tibqa' weħidha, imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Min iħobb li l-ħajtu jitlifa, imma min jobgħod il-ħajtu f'din id-dinja iżomma sħiħa għal ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd irid jaqdini, dan għandu jimxi warajja, u fejn inkun jien, hemm ikun il-qaddej tiegħi. Min jaqdi lili, lilu missieri iweġġaħ. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu. Il-kelma ta' Alla llum li hija kelma speċjali magħżula l-festa ta' San Lawrenz tirrepeti ħafna il-kelma għaddej jew qadi. Anke għaliex San Lawrenz kien diaknu. Il-kelma diaknu ġejja mill-Grik li tfisser għaddej,
diakonos. Il-qadi huwa diakonija. Aħna fil-fatt f'kull dioċeżi ikun hemm il-Ministeru tad-Diakonija, il-Ministeru tal-Qadi. U għalhekk illum aħna niċċelebraw il-festa ta' San Lawrenz, iridu niċċelebraw ukoll dak li fil-Knisja huwa l-Ministeru tal-Qadi. Ġesu jallimna li aħna rridu nkunu għaddejja għal xulxin. Fil-fatt, ftit wara dan il-klim sabiħ mill-Vanġelu ta' San Ġwan, l-istess evanġelista ifakkarna li Ġesu hawn il-lejl qabel ma bata tħażżem fardal u għamilha tqaddej. Ħasel riġlejn id-dixxiplu tiegħu u qal jiena li mgħallem u sit għamiltilkom hekk għandhom tagħmlu intom lil xulxin. Fil-Vanġelu tal-lum hemm ixbija sabiħa tal-ħabba tal-qamħ. Ġesu jinsisti li l-ħabba tal-qamħ jekk ma taqax u tmut se tibqa' weħedha. Imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. U hawnhekk faċli niftakru f'kelma għażiża ta' wieħed mill-lori fil-kbar tal-Knisja Tertuljanju li jgħid li id-dem tal-martri huwa żerrija tal-insara. Meta xi ħadd minna il-mulej jsejjaħlu biex jagħti ħajtu anke fiżikament bħala xhieda tal-imħabba tiegħu lejn Ġesu, ikollu effett kbir fuq il-poplu. Dak id-demm imxerret b'xhieda ta' mħabba għandu qawwa kbira quddiem Alla u quddiem id-dinja. Kienet taħbar li sewditilna qalbna l-bieraħ ta' saċerdot Franċiż li laqa għandu persuna li kellha bżonn, migrant, u dan ma nafux għaliex u kif qatlu. Taħ il-ken, temow u tħallas ta' dak kollu li għamel billi dan ir-raġel qatlu. Hija xhieda li tħassibna imma xhieda wkoll li ma ninsewha qatt ta' saċerdot li ta' ħajtu biex ikun xhieda ta' din il-karità li tagħha kien tant xut qawwi San Lawrenz. San Pawl għandu frażi sabiħa li aħna smajna fl-ewwel qari mit-tieni ittra lil Korintin. Huwa qassam bil-kotra u tal il-foqra. Il-ġustizzja tiegħu tibqa' għal dejjem. Waħda mill-glorji ta' San Lawrenz hija proprju l-karità li jagħmel bħala amministratur tal-beni tal-Knisja. L-Isqof u l-Papa Sistu kien afda lilu fl-amministrazzjoni tal-beni u parti mill-missjoni ta' Lawrenz kien li kull min għandu bżonn jirċievi l-għajnuna tal-Knisja. U allura meta staqsew għat-teżori tal-Knisja urihom fejn kienu marru t-teżori tal-Knisja biex jgħinu il-batuti, il-morda, il-foqra, dawk li b'mod speċjali fit-tielet seklu ma kellhomx min jieħu ħsiebhom. Llum għandna xibka ta' servizzi soċjali fil-pajjiż, imma dina tiġi mit-taxxi li nħallsu, anke min ħallas it-taxxi, qed jagħmel id-dover tiegħu imma tikkontribwixxi biex din ix-xibka ta' djakonija fis-soċjetà ta' qadi tibqa' għaddejja. U allura forsi din ħaġa ma tantx naħsbu fiha għax aħna meta niġġiebu l-kont tat-taxxa nieħdu qata ġeneralment. Ma nieħdux pjaċir, ħadd ma jieħu pjaċir ħallas it-taxxi. Imma peress li qegħdin fi stat li għandu sistema ta' servizzi soċjali qawwija ħafna, is-saħħa b'xejn, pensjonijiet, tant servizzi li jingħataw. Daw kollha ġejjin mit-taxxi li aħna nħallsu.
U allura min iħallas it-taxxa qed jikkontribwixxi wkoll għas-servizz fis-soċjetà. Mela wieħed nisrani jista' jgħidina ma tantx nagħti karità, stenna inti tħallas it-taxxa. Parti mit-taxxa tiegħek nawguralek parti sew minna tmur għal ġid fis-soċjetà, l-aħares tmur għal affarijiet mhux tajbin. U allura dina forsi anke dil ħaġa bl-interċessjoni ta' San Lawrenz tfehmna aħjar li aħna forsi ma nagħtux karità diretta, tkun ħaġa sabiħa li nagħtuha wkoll meta jkun hemm bżonn, għax il-bżonn qatt ma jiġi nieqes. Ġesu qalilna il-fqar dejjem magħkom, dejjem. Imma tajjeb min ħallas it-taxxi b'ġustizzja qed jagħmel ukoll karità mhux mal-istat, ma' xibka soċjali ta' servizzi soċjali li joffri l-istat. Ibqan lin mill-eżempju sabiħ ta' San Lawrenz u anke mill-kelma ta' Alla u nitolbu li fil-Knisja ikompli jikber l-ispirtu tal-qadi, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. F'dawn il-jiem ta' sħana kbira, jew nitolbu għal dawk ħutna li ibatu ħafna f'dawn iċ-ċirkustanzi għaliex qegħdin f'qiegħ ta' sodda jew f'residenzi fejn m'għandhomx il-kumditajiet li jixtiequ. Ħsieb tiegħi ukoll għal ħutna li qegħdin fil-ħabs jew f'residenzi korrettivi oħra u li forsi m'għandhomx il-kumdità li għandna aħna, m'għandhomx l-AC fiċ-ċella. Nitolbu ħafna l-jom niftakru fihom f'dawn il-jiem ta' sħana kbira. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk ħutna li biex jagħtu servizz is-soċjetà minkejja t-temp mhux favorevoli jibqgħu jagħtu ħajjithom. Anke biex fuq l-eżempju ta' San Lawrenz ikomplu jkattru l-ġenerożità tagħhom għal ġid komuni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U la tkellimna fuq it-taxxi nitolbu l-mulej jagħtina d-den u l-għaqal li nħallsu t-taxxi ġusti għal ġid komuni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu wkoll għal min iħaddem it-taxxi li nħallsu biex jużhom b'ġustizzja, b'integrità u għal ġid ta' kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna l-morda u nitolbu wkoll għal ħutna mejtin, dawk li ħallewna dawn l-aħħar sigħat, dawn l-aħħar ġranet. Biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna bl-interċessjoni qawwija tal-Levita Martri San Lawrenz u għatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Inqesqu quddiemek mulej l-offerta tagħna fil-ferħ tal-festa ta' San Lawrenz. Fit-tjiba tiegħek ilqaħħom u għamel li jkunu għalina ta' għajnuna
għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier Quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għal-San Lawrenz ħal-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda. Tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb, meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dgħajjef u ssaħħaħ lil min ikun nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu l-kobor tiegħek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Quddies tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirz tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Martru Levita San Lawrenz u l-Quddisin kollha. Jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebor li nagħtihak il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għaliha ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisolnix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejn. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tmajtna bid-don qaddis tiegħek fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex dawn il-misteri li aħna l-qaddija tiegħek iċċelebrajna fil-festa ta' San Lawrenz ikatrunna l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla.
Nofru dan ir-Rużarju llum għall-amministraturi kollha tal-beni tal-Knisja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-ara tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat, kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru mnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-mnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek. Kulli trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina. Ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li tefa. Lilek nitniedu aħna nibqu nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Għamel avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina Quddiesa Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tagħna. Kristu il-qattal b'tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Quddiesa Alla. Ħenna lina. Trinità Quddiesa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja Talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina.
xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-Quddiesija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewkba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-appostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnista mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina għaddisom malla, biex ikun jistħoq dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddija tijek mulejal li nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qedet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safi, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Lawrenz Levita Martri, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina li tolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek il-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomu, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġlu l-qaddisin kollha tiegħu. Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kumplament tal-ġurnata tajba.